Smajtu bl-aħħar trend jew l-aħħar moda? Per eżempju, jinnaf min joħroġ xi prodott ġdid li jgħidlek lose 7 kilos in 7 days. Jew jgħidulek prova il-magna, jew għamel 3 sigħat tieħu dawn it-tip ta' xokkijiet. U ikun hemm jistaqsini jisma' Matt, rajta di vera, di tajba, eċetera, eċetera. U llum ħanu jġeb dil-mistoqsija. Liema trend hija l-aħjar trend? Trend għal min forsi ma jafx x'inhi trend. Trend hija moda. Illi grupp ta' nies jaqbdu jagħmlu xi ħaġa u l-oħrajn jippruvaw jagħmlu bħalhom. U insomma, u drawa u l-moda tinbidel dejjem. L-aqwa trend hija dik it-trend li inti tista' żomm. Mela ejja ngħidu aħna li inti mdorri, pereżempju, tqum fi 6 ta' filgħodu, tajt qabel ma għamu tfal, pereżempju jiena mort nagħmel il-workout tiegħi, tajjeb ma' grupp ta' nisa bħali, hemm trainer, hemm forsi anke żewġ trainers li qed jgħidu li x'se nagħmel, kif nagħmilhom, ħallina mbagħad neġa' niġi d-dar, illestihom, nibagħthom l-iskola, eċetera, eċetera. L-għada mbagħad iktar ħad tkun faċli għalik li teġi tagħmel l-istess ħaġa għax għamilta l-ewwel darba. Għax kif jgħidu l-bidu dejjem jibes. U mbagħad tibqa' b'dik it-trend illi inti l-ewwel ħaġa filgħodu tagħmel dik in-nofsija exercise intensiva pereżempju. U ma jkunx aħjar hekk milli inti tipprova tgħid isma' mal-moda bħalissa pereżempju naqbeż fuq it-tali oġġett jew il-moda l-mod tal-kelma nduru bir-roti bħalissa mela ħanagħmel bħal mos. Le, inti għamel dik ix-xi ħaġa illi qed turik li qed taħdem għax inti qed tħossok tajba. Illi inti bdejt tara anke forsi l-bidliet fil-mera biha u li anke ħwejdu joqgħdulek aħjar. Ma jkunx hekk milli toqgħod tipprova tagħmel bħal merħla biex ġast tintoġob mal-oħrajn jew biex tgħid qed nimxi mal-moda. U din il-moda li inti bdejt, min ħajjejnek iż-żomma? Ħajjejnuk iż-żomma dawk in-nies ta' madwarek. Mhux se nippretendu illi kulħadd ħajjejnek jew kulħadd ħajtaħtablek fuq spallejk għal kull pass li tagħmel. Imma jekk inti kull meta eżempju toħroġ sħabek għandhom id-drawa li dejjem jixorbu dejjem daħna, ħanitkellmu straight. Jew daw qabel ma jitlu 3 platti mimlija ma jkunux huma. Mela ħan nissuġġerilek illi jew ma daw l-istess nies tibda inti tażdilhom fejn ħadd morru inti. Jew inkella tara dik diffiċli, ħanitolbok tagħmel pass diffiċli aktar li tbiddel iċ-ċirku ta' ħbieb li tkun miegħu. Għaliex? Għax bħal tuffieħa ħażin tista' tħassar kannestru sħiħ. Aħseb wara inti tkun ma' kannestru sħiħ tuffieħ li mhux daqshekk tajjeb kemm inti faċli illi inti titfotta wkoll. Alright? Allura x'ħan nissuġġerilkom illi biex tagħmlu triq tagħkom iktar faċli iwa, tħalltu ma' nies illi ħajjejnukom biex intom taslu. Jistgħu jkunu l-istess nies illi forsi qed jiklu ħafna ikel illum. Però jekk tafu li lilkom jirrispettawkom, ma qogħdux iġelukom, biex jgħidu ejja hu, mhux darba l-ħadd, u ejja ħa kabbar il-platt, u ejja l-Easter pereżempju. Għax kif nafu, daqqem l-Easter, daqqem il-birthday, daqqem il-Christmas, daqqem il-birthday tal-nanna, daqqem l-anniversarju ta' tsiju nibqgħu sejrin hemmhekk. Jekk tallimtu xi ħaġa minn dal-video ħantobkom tagħmlu like jew love u share. Ħalli forsi ħadd ieħor jitgħallem xi ħaġa wkoll. Niltaqgħu.